ħajsiru dawk l-iktar affarijiet li nemmen li huma importanti. Għax dawk bla ma trid isek mort ix-xogħol, inħsilt, tajjeb, mela fejn irridu qed nindunaw ukoll illi għandna ħin. Mela għal min għalih mhux importanti jinħasel Josef, ħajajdlek jiena m'għandix ħin ninħasel. Forsi għalina tinsema redikola, m'għandix ħin ninħasel. Għazbis naħseb Però fl-istess ħin hija redikola wkoll li ngħidu eżempju m'għandix ħin nagħmel exercise. Anka Obama u anka Putin dejjem jiftaħru li jsibu ħin għall-exercise. Jiena illi forsi mmexxi l-familja tiegħi daqshekk u daw imexxu jew kienu jmexxu kontinenti alla jbielek għandhom ħin. Mela għaliex huwa x'inhu l-aktar importanti għalina. U din id-dieta illi fiha ħannaqsu, ħanaqtaw, ħaniddelegaw dak illi nistgħu noqogħdu mingħajru, dak illi jista' jsir xorta imma jista' jgħinna fih ħadd ieħor forsi hemm bżonn illi jibda jsir. U ħansemmi punti oħrajn forsi dak li jkun jassoċja aktar ruħu ma'. Sawa. Niltaqa' ma' ħafna nisaw illum il-ġurnata anke irġiel illi jgħidu li jiena naħsel il-dar kuljum. Hemm bżonn taħsilha kuljum? Forsi iva, forsi le. Jiena nwassal it-tfal tiegħi l-iskola kuljum. Hemm bżonn twassalhom inti? Jista' jwassalhom public transport? Forsi iva, forsi le. Hemm bżonn li pereżempju tfal noqogħdu magħhom kull ħaġa li qed jagħmlu fil-homework? Jew hemm affarijiet li jistgħu jagħmlu aktar għal rashom oħrajn li aħjar ngħinhom ftit. Saqsi daw il-mistoqsijiet. Hemm bżonn nara kull serjes noħroġ bla reklami u nara l-qiegħed ġurnat bleżat qis niskjaf dak is-serjes illi malli oħroġ irid narah. Hemm bżonn nara serjes kollha biex noqgħod niftaħar li jiena rajthom kollha. Jew hemm minnhom illi verament għalija nħu gost nagħmilhom l-oħrajn ma tantx tagħmel differenza. Għax nerġa' ngħid. Kulħadd għandu 24 siegħa, mela rridu nagħmlu dieta ta' dawk l-affarijiet li qed nagħmlu s'issa jekk aħna nħossu illi ħajjitna f'xi qasam jew ieħor tista' tkun aħjar. Ikun hemm min jgħidlek eżempju ta' affarijiet li smajthom. Ma nsib ċans imur il-qudies. Għal min mhux importanti għalih, mhux ħajmur qudies. Għal min ma tarax jiena qudies imur kuljum. Għax għalihom hija aktar importanti. Mela jekk hemm affarijiet illi verament inqisuhom importanti jew irridu nibdew intuhom importanza, l-ideali nagħmlu not to do list, nisbarazzaw innatfu minn dak li qed nagħmlu llum biex daw jitilgħu fil-priority list.